Ikomplu l-investigazzjonijiet tal-Pulizija fi Sqallija involuti fl-istħarriġ brabta mal-qabda ta' 10 tunnellati kannabis abbord il-bastiment aktar kmieni din il-ġimgħa. Il-Pulizija Taljana uffiċjalment ikkonfermat li abbord kien hemm 9 membri tal-ekwipaġġ, kaptan mir-Rumanija, żewġ Ukreni, Malti, Sqalli, Kroat u raġel mit-Turkija. Fis-sigħat li għaddew il-Pulizija Taljana ħattet il-kaxxi bid-droga kannabis minn fuq il-bastiment filwaqt li ħallit skorta ta' pulizija għassa mal-istess bastiment li issa huwa fidejn l-awtoritajiet Taljani wara li kien skortat lejn l-art minn diversi inġenji navali Taljani appena saret il-qabda. Il-valur ta' droga maqbuda wastmat li jlaħħaq bejn il-15 u l-20 miljun euro. Id-droga kannabis maqbuda hija ta' kwalità superjuri ħafna u kienet ippakkjata b'mod professjonali. Il-Pulizija Taljana għad trid tistabbilixxi li ma' suq kienet maħsuba din il-konsenja kbira ta' droga. Mill-ewwel investigazzjonijiet tal-Pulizija Taljana jirriżulta li l-bastiment ħalla Malta lejn l-Istrett ta' Ġibiltà fejn appena kien bejn il-Marokko u l-Alġerija saru n-negozjati għax-xiri ta' din il-konsenja. Kollox sar taħt għajnejn kriminali Libjani li assiguraw li ma jkun hemm l-ebda intoppi biex issir it-tabija fuq il-bastiment Dan kollu kien qiegħed ikun sorveljat mill-Pulizija Taljana biex imbagħad ftit sigħat wara l-bastiment kien interċettat u ttieħed f'idejn l-awtoritajiet Taljani għal aktar investigazzjonijiet. Wara l-arresti ta' dawn id-9 membri tal-ekwipaġġ, issa l-Pulizija Taljana tinsab fl-ewwel kuntatti ma' diversi pulizija tal-pajjiżi li minnhom toriġina n-nazzjonalità tal-arrestati biex jinbena profil dettaljat dwarhom qabel ma dawn jitresqu l-qorti fi Sqallija. Il-Malti, sajjiet li għandu 56 sena u joqgħod witilajn qed jiċħad kull involviment u ddikjara li ma kienx jaf bl-attività legali u qed jinsisti li ma kienx jaf li meta l-bastiment talaq minn Malta kien sejjab bid-droga u jisħaq li huwa kien fuq dan il-bastiment fuq xogħol relatat mas-sajd. Il-kmandant tal-aeronavale ta' Messina, Kristino Alemanno, għalli mill-inqas hemm żewġ persuni oħra f'Malta li taw sehem f'din l-attività legali u saħansitra jista' jkun li kienu huma li mexxew l-attività legali kif ukoll qed tkun investigata l-possibilità li organizzazzjoni kriminali relatata ma' tmexxija ta' droga fil-Mediterran qed topera minn Malta.